In-nies jafuh bħala s-Sinjur. Bil-ġid kien donnu sarifur. Jgħix ġo palazz qisu minjera, fit-tarf ta' triq mal-kantuniera. Kliem Emil Kalleja Bejlis. Mużika Mark Xikluna. Tkanta Xerilis is-Sinjur. Rajtu jbus u f'dinjetu del-mitluf dejjem waħdu rajtu jħuf aktar ġid rakib akkusta għal-butu dejjem insista għaxex f'dinja materjali favorif kien il-destini in-nies jafuh bħala Sinjur bil-ġid kien donnu serfu ix-ġo palazz qisu miniera fit-taf ta' triq mal-kantuniera titkellem miegħu kien tulur dejjem bil-ġlek pulit inur ħadd ma jaf x'hemm wara l-purtiera fit-taf ta' triq mal-kantuniera għas-Sinjur x'in walking Udwa waħda dersi il-dendel il-fanar il-palazz għal-beħ sat fiftit jum xieħat barxtraf xieħleġitu mal-battuti għassam kull ma kellu xjuri kel ferħas ma kull bissima xtaq li dawar lura żmien in-nies jafuh bħala Sinjur bil-ġid kien donnu serfu ix-ġo palazz qisu miniera fit-taf ta' triq mal-kantuniera issa s-Sinjur m'għadux l-istess u fil-flus tilef l-interess in-nies ħabbew u daru miegħu ma kellhomx jien waslet tiegħu għassam kull sortu spiċċa b'xejn u ħadd ma fehem għaliex għalfejn ħadd ma kien jaf li kien marit x'jiswa l-ġid. Grazie.